Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Monsinjur Koronato Grima u l-familjari. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa li l-mulej qed iħejji għalina. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej Alla tagħna li aħna l-qaddejja tiegħek inkunu dejjem qawwijin u sħaħ fir-ruħ u l-ġisem u li bit-talb glorjuż tal-imqazza Marija dejjem verġni ninħelsu mid-dwejjaq ta' issa u niksbu ilena ta' dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktieb tal-profeta Zakkarija. Erfajt għajnejja u ħarist u wara kien hemm raġel li fidu kellu ħabel biex ikis. U jien qedtlu, fejn inti sejjer? U hu weġibni, sejjer inkis il-Ġerusalem biex nara kemm hu l-wisa tagħha u kemm hu it-tul tagħha. U wara l-anġlu li kien kellimni waqaf u anġlu ieħor resak jiltaqa' miegħu. U dak qallu, iġri, kellem il-dak iż-żagħżugħ u wejdlu. Ġerusalem tkun mamra bħal bliet mingħajr swar, dak skemm ikun hemm nies u bejjem ġofija. U jien inkun għalija oraklu tal-mulej ħajt tan-nar madwarha u nkun is-sebħ tagħha f'nofsa. Għajat bil-ferħ u nfex filena bin Sijon, għaliex arani ġej biex nammar f'nofsok oraklu tal-mulej. U kotra kbira ta' ġnus jinaqdu dakinhar mal-mulej u huma ikunu il-poplu tiegħi u jiena nammar f'nofsok. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sarm responsorjali ngħidu flimkien il-mulej ħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Il-mulej ħarisna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmet il-mulej xandruha il-bot fil-gżejjer u wejdu dak li xerret l-Iżrael jiġbru u ħarsu kif raj ħares il-merħla tiegħu. Il-mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Għax il-mulej feda il-Ġakob ħelsu minit wieħed aqwa minnu. Għat jiġu u jannu fuq l-olja ta' Sijon u wiċċhom jiddi minħabba it-tieba tal-mulej. Il-mulej ħarisna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Imbagħad jifirħu iġbejbiet bisfin, jifirħu żgħażagħ u x-xjuħ, jiena nbiddel il-vistu tagħhom fena, infarraġhom u nferraħhom wara il-hemm tagħhom. Il-mulej ħarisna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu kellet il-mewt u dawwa lil-ħajja permezz tal-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, waqt li kulħadd kien imnixxef bil-għaġeb quddiem dan il-kobor li ma bħalu ta' Alla, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Iftħu widnejkom sewwa għal dawn il-kelmiet. Bin il-bniedem għandu jkun moti fidejn il-bnedmin. Iżda huma
ma femuħx dan il-kliem. U baqa mistura għalihom hekk li ma qabdu xejn minnu u beżgħu jistaqsuh dwar dak li kien qal. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum iżjies għandu jqajjem fina mistoqsija personali profonda. Rajna kif Ġesu lid-dixxipli tiegħu jgħidilhom ċaru tont li hu għad irid u jgħidilhom iftħu widnejkom sewwa li hu għad irid ikun jiġi moti fidejn il-bnedmin. Lotja tiegħu moti u nnifsu jingħata ma jgħidilhomx għad irid niġi maħkum mill-bnedmin imma jien għad ningħata lill-bnedmin. U jingħata lill-bnedmin biex dawn saħansitra ikasbruh, isawtuh, isalbuh u joqtluh. Imma din lotja tiegħu tissarraf f'maħfra u ħajja salvazzjoni għalina. Dan ma ġarax 2000 ta' snin ilu, imma għadu jiġri llum fil-Knisja tiegħu. Kemm insara għaliex huma segwaċi ta' Kristu qegħdin jiġu mogħtija lill-bnedmin, qegħdin jiġu mkasbra, imsawta, ippersegwitati. U jiena u int x'aħna nagħmlu? Kemm drabi forsi nistħi inrozza lib quddiem in-nies. Kemm noħorġu nieklu fir-ristoranti xi ħaġa sabiħa. Imma għaliex m'għadek tara l-ħadd irozza lib. Tgħid aħna wkoll qegħdin inbiju nittradixxu lill-mulej. Il-mulej jeħtieġ ikunu xhieda tiegħu mhux f'affarijiet kbar, fl-affarijiet iż-żgħar ta' kuljum. Filgħodu x'int tqum qed titfa' ħarstek fuq Alla. Qabel torqod qed iddur lejh tirringrazzjah, titolbu. Matul il-ġurnata qed issib mumenti fejn inti terġa' tirrifletti ftit fuq dak li qallek matul il-quddiesa tal-ġurnata. Il-mulej qed jitlob minna li aħna nagħmlulu l-wisa fil-ħajja tagħna. Għax wisq nibża li l-mulej insibbuh biss u nfittxuh aktar milli nsibuh għax il-mulej qiegħed dejjem hemm, nfittxuh meta nweġġa, meta niġu fil-bżonn. Il-mulej għandna bżonnu kuljum, għandna bżonn li nħossu l-preżenza tiegħu magħna kuljum għax hija l-preżenza tiegħu li timla il-qalbna bil-paċi u s-sliem. Illum għal-qari irrispondejna il-mulej ħarisna bħal maraj ħares il-merħla. B'din il-fiduċja tagħna, b'din iċ-ċertezza ejjew issa inresqu it-talbit tagħna fih dan il-mulej biex nitolbu ikompli imexxina fit-triq tas-sewwa. Kun mulej mal-Knisja tiegħek, partikolarment f'dawn iż-żminijiet fejn qiegħed jitħejja biex jingħata bidu għas-sinodu, is-sinodu tal-isfijiet tal-Knisja kollha, ħalli l-Knisja tkompli tkun dik li tmexxina u twassalna għal għandek. Nitolbuk mulej
għalina il-koll biex aħna narfu niftħu widnejna, imma aktar minn widnejna qalbna għal kelma tiegħek, kelma li tagħti l-ħajja, kelma li tbiddilna, li ssaħħaħna f'imħabbtek. Nitolbuk mulej għal morda eżjes tagħna. Għamel li huma jsibu min idur bihom u jurihom l-imħabba tiegħek. Tolbuk għal familji tagħna. Bl-interċessjoni ta' Omna Marija, is-Sultana tal-familja. Ixħed kull barka tiegħek fuq il-familji tagħna, qaddishom. U għamel li fil-familji tagħna ikunu tassew għajn ta' u bennina li fija jimbtu il-vokazzjonijiet. Nitolbuk mulej għal dawk fostna li qatow qalbhom mill-ħnina tiegħek. Għamel li jsibu persuni li jagħmluhom il-kuraġġ li jwasluhom fi ħdanek ħajjirċievu minn għandek il-maħfra. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamissier qaddis dawn it-talbiet li qegħdin inresqulek u għatina l-Ispirtu qaddis tiegħek sabiex il-kelma li inti tgħidilna taraf tinżel fil-fond ta' qalbna u tagħmel il-frott mixtieq minnek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li jkollna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdini magħmul bniedem biex hu li twilet minn verġni bla ma naqqas iżda qaddes iġbubija ta' ommu inaddafna minn ħtijietna u jagħmel li l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il-fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis
u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirrajh ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u wixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzhom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jekk lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija,
int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi id-nubiet tagħna. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. لا ابدأ من قدام نبدأ مش شيء Natura, mulei, wanatana.
nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagramenti tas-sema, aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Għamel fil-ħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu il-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristu Siedna. Naqdu il-misteru tal-fidwa tagħna. Kif? Billi nitalmu inħobbu lil xulxin, naħfru lil xulxin, nejxu il-kelma li l-mulej jgħidilna. Għalhekk ejjew nitolbu l-Omna Marija. Billi ngħidu dawn it-tliet avamarijiet ħalli hija tkun tassew l-għalliema spiritwali tagħna li tenna npoġġu fil-prattika il-kelma ta' Ġesu ta' kuljum f'ħajjitna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.